Araħ, dieħel f'nofs il-bajja ta' Marsaxlok. Tanker illi se jforni power station privata illi diġà qiegħda sena u nofs start. Huwa teddida ambjentali ċara, teddida sigurtà u fuq kollox xhieda fiżika u kbira ta' skandlu wieħed biss fost il-ħafna tal-gvern ta' Joseph Muscat. Għax fejn nipproduċu u minn fejn nixtru elettriku llum għandna ħafna grazzi għal Partit Nazzjonalista. Għandna l-power station effiċjenti tal-BWSC, illi weħeda naqset it-tniġġis b'20%, ikkonferma l-gvern stess f'ċifri li ħareġu. Veru biħa li ċiniżi f'kuntratti ieħor jinten imma u qiegħda. Għandna wkoll l-interconnector illi l-gvern nazzjonalista għamlu apposta biex nixtru l-elettriku minn fejn irridu bil-prezz li jaqbel lilna u li kompla naqqas it-tniġġis b'60%. Il-gvern issa qed jixtri 2/3 tal-elettriku li nikkonsmaw f'Malta mill-interconnector bi prezz ta' bejn 6 ċentesmi anki 3 ċentesmi l-unit li lna jbeħħulna mill-anqas 12 ċentesmu. Dak li jinten ħafna huwa da. Joseph Muscat qabel l-elezzjoni għamel ftehim ma' power station privata illi m'għandniex bżonna u ntrabat magħha illi jixtri l-elettriku kollu li tipproduċi. Jixtrih bl-10 ċentesmi u jixtrih għal 18 il-sena sħaħ. Issa li tintrabat li tixtri xi ħaġa bilali u għal dawk is-snin kollha meta għandek diġà minn fejn tixtriha birħis hija ġennata għal Malta, għal min mhix ġennata u għal min 5 ijiem wara li kien ċert li issa kellu l-poter fidejh biex il-ftehim korrott iwettqu beda jiftaħ il-kumpaniji u l-kontijiet segreti fil-Panama biex ipoġġi kif qalu stess 5 miljun lira sterlina u $1 miljun fis-sena. Għalhekk araħ dieħel f'nofs il-bajja ta' Marsaxlok, il-monument tal-korruzzjoni.